Tfuliti ma nistax ngħid li kienet waħda sabiħa bħal ħafna tfal oħra. Il-ġilliet, l-argumenti, it-tajjir u t-terrur minna ħatta dak iż-żibel kienu l-ordni tal-ġurnata. Ommi, miskina, kellha ssofri dan il-martirju kollu. Din hija l-istorja ta' Angel f'monologu ta' siegħa miktub minn Mario Mikallef li jitratta l-ferħ u d-batijiet tal-mara bl-isem ta' Ġuf. Il-kittieb u d-direttur Mario Mikallef spjega li ilu jikteb il-monologu kważi sentejn u li kitbu speċifikament għall-attriċi Sera Camilleri. Qal li l-ħsieb tiegħu wara l-kitba kienu l-istejjer li sema' f'ħajtu dwar id-batijiet tan-nisa. Allura rrid li niġbor kollox f'monologu ta' siegħa dwar id-batijiet li tista' tgħaddim minnhom mara. U madbatijiet reali. Fil-parti ta' Angel, l-attriċi Sera Camilleri li stqarret ma' TVM News li l-proċess tal-istudju huwa wieħed twil u metikolus minħabba s-sekwenza tal-avvenimenti li tirrakkonta. Spjegat li kruċjali għaliha kienet il-komunikazzjoni mad-direttur minħabba li l-interpretazzjoni tinbidel skont il-persuna. Iżda x'kienet l-iktar ħaġa diffiċli? Ikollok empatija għal dan il-karattru, dik waħda mill-challenges li jkollok f'monologu bħal dan, l-empatija mal karattru li tidħol fiż-żarbun u tifhem kemm jista' jkun dak li għaddit minnu Angel avolja ma għaddejx minnu jien. Huwa monologu fejn iġel l-udjenza jistaqsi, jaħseb fuq kif iħarsu lejn nies li għaddejn minn ċertu tbatijiet fil-ħajja kemm jiġġudikaw. L-attriċi qalet li minkejja li m'hemmx messaġġ jew talima finali tittama li dan ix-xogħol qajjem riflessjoni u diskussjoni. Imma verġini minix.